Dak li seħ minn naħa ta' Stewart Healthcare ġie deskritt mill-Speaker bħala każ uniku. Banġlu Farrugia jitlob lill-Gvern Malti jikteb lill-Gvern Amerikan sabiex jinvestiga il-flejes kbar illi ħarġu minn Stewart biex jinħolqu fake news. Is-sejda tħoss li f'dan il-każ partikolari u uniku wara l-qari ta' dar ruling tordna l-iskrivan tal-Kamra tgħaddi kopja ta' dar ruling lill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin biex jinnotifika b'not verbal lill-Ambaxxata Amerikana u l-High Commission Ingliża fejn jidhru l-kumpaniji li allegatament kienu wara l-moħħ tal-msemmija fake news indikat. Dan intqal minn Anġlu Farrugia fil-Parlament meta ta' ruling dwar it-talba li għamel Chris Fern għal protezzjoni. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Speaker tefa' pressjoni anke fuq il-Kummissarju Angelo Gaffà. Dan l-istess ruling tinforma l-Kummissarju tal-Pulizija biex minn barra l-istess investigazzjoni li qed jagħmel jara li jagħti l-protezzjoni kollha meħtieġa kif mitluba novi Chris Fern u l-familja tiegħu. Ir-ruling huwa deċiż. Dan ir-ruling minn naħa ta' Anġlu Farrugia jitqies bħala wieħed storiku hekk kif anke l-Speaker qed jinsisti li ssir investigazzjoni mill-awtoritajiet tal-Istati Uniti fil-konfront ta' Stewart Healthcare.